Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk madwar dan l-artal biex niċċelebraw is-sakrament tal-Ewkaristija. Il-liturġija tal-kelma tal-lum hekk wara it-tluq fis-sema ta' Ġesu tippreżenta għalna Trinità mqazza, misteru, solennità. X'inhi t-Trinità? Aħna kultant nirreferu għal Alla wieħed vera, però t-Trinità hija 3 persuni. Alla wieħed fi 3 persuni. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Hija komunità ta' imħabba. Dak li ħanaraw flimkien ta' din il-komunità li tgħix f'imħabba, li għandha tkun eżempju għalina l-insara biex anki aħna ngħixu fl-imħabba. Għalhekk bi preparazzjoni għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika li llum ser nofruha għar-Roħ Lejli u Karmela Vella, ejjew nirrikonoxxu ħtijietna billi fiskiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil dawk ta' madwarna li jinqasnihom forsi u lil Alla ta'. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena gnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġli, l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natugġieħ, irroddulek ħajl għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla, Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla Missier, inti bat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispiritu tal-qdusija u brejtna l-misteru tiegħek tal-għaġib. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemmnu fit-Trinità qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. L-erf kien jeżisti sa minn qabel ma bdiet l-art. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Dan jgħid l-erf ta' Alla. Il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu, sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu. Sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma bdiet id-dinja. Kien qatt m'hemmx libra l-kbar meta tnissirt jien. Kien qatt m'hemm xejjun inixxu l-ilma qabel ma tqedu l-muntanji, qabel l-għolijiet jintweled. Kien għadu ma għamilx l-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja smewiet jien kont hemm, meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir, meta saħħaħ is-swimwiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijiet ta' qiegħ il-baħar, meta ħażżeż trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom, meta qiegħed sisien l-art, jien kont ma' ġenbu bħala tfajjel, l-għaxqa tiegħu, jum wara ieħor, nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejja l-bnedmin, nitaxxaq buliet il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali. Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Ngħidu flimkien, mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn is-smawiet. Emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Ngħidu flimkien,
mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla għamiltu, bis-sebħu l-ġmil żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' idek. Ngħidu flimkien mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġrejh qetlu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jitrejjaq fil-baħar. Ngħidu flimkien mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. It-tieni qari. Malla bi Kristu bis-saħħa tal-imħabba li sawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fija din. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li qed niksbu l-glorja t'Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenza ġib is-sabar, is-sabar irawhem il-ħila, il-ħila it-tama u din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba t'Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla, jogħġobkom qumbu lieqfa l-Evanġelu. Glorja lill-Missier u l-Ibn u lill-Spiritu Santu lill-mulej Alla li hu, li kien u li għad irid jiġi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: baqali ħafna ħwejjeġ xi ngħidilkom, imma qal issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. X'in taqra dan il-Vanġelu, titaqrah iktar minn darba biex forsi tifhem xi ħaġa. Għalhekk it-Trinità hija diffiċli biex nifhmuha, ma llum ħanippruvaw mhux ħanifhmuha għax huwa misteru. Però it-Trinità l-ewwel ħaġa l-Knisja kull sena tistedinna biex nirriflettu min huwa Alla tagħna. It-Trinità l-essenza tagħha, d-DNA tagħha hija komunità ta' mħabba. 3 persuni mela Alla wieħed fi 3 persuni li huma distinti minn xulxin, imma jgħixu f'komunità ta' mħabba. Tgħidu li dan x'għandu x'jaqsam magħna. Iva, x'aħna maħluqin fuq ġbija ta' Alla. U jekk jirnexxielna jkollna idea żgħira kif dawn it-tlieta jirnexxielhom jgħixu flimkien u jħobbu lil xulxin, il-ħajja tagħna tkun ħafna ħjar għax jekk nippruvaw ngħixu l-imħabba trinitarja ma' dawk ta' madwarna fil-familji tagħna fuq il-post tax-xogħol, il-ħajja tagħna tkun ħafna ħjar. Ħadd ma jiġħad li l-imħabba hija ċ-ċentru ta' kollox. Ħadd minna, laqas is-saċerdoti mhuma kapaċi jgħixu mingħajr imħabba ta'. Ovvjament, kulħadd iħobb fl-istat tiegħu. Hemm ktieb sabiħ ħafna ta' Eric Fromm, The Art of Loving, nissuġġirilkom taqrawh. Għax l-imħabba aħna meta nitkellmu fuq imħabba naħsbu mħabba waħda. Imħabba fiżika, imma teżisti l-imħabba tal-om lejn l-iben, teżisti l-imħabba tal-koppja, teżisti l-imħabba ta' bejn l-aħwa, teżisti l-imħabba tas-saċerdot li ħati ħajtu għall-komunità u għal Alla, jeżistu ħafna mħabbiet. Allura tgħidu li dan x'għandu x'jaqsam magħna, kif it-Trinità ħadd influwenza lilna. Naqraw il-Vanġelu tal-lum toħroġ ċar. Hekk nixtieq naqra xi ħaġa ta'
Baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma lissa ma tifhmuhomx. Meta jiġi l-Ispirtu u l-Ispirtu jwaħħal fil-missier u l-missier jwaħħal fl-iben u l-iben ikellemna fuq il-missier tgħid din it-Trinità hemm xi problema fiha. Ħadd ma jitkellem fuq innifsu. Il-missier jgħidilna, l-iben jgħidilna il-missier li bagħatni. Imbagħad wara ftit jgħidilna u l-Ispirtu li ħana bagħatilkom biex jiddefendikom. U tibda tgħid imma dan x'taħwitu. Ħantikom ideali x'jiġri dan. Xi darba bl-Ingliż ngħidu fell in love, head and heels. Tħobb xi ħadd u ma tibqax tara. Żewġ namrati meta jħobbu xulxin x'jibdew jagħmlu? Jitkellmu fuq xulxin. Ma sħabu jibda jgħid kemm igustusa tfajla għandu, kemm hu kuntent li saba, jitkellem fuqha għax hemm l-imħabba. Meta nħobbu l xi ħadd, nitkellmu dwar dak ix-xi ħadd b'imħabba. U t-Trinità dini tant iħobbu l-xulxin, il-missier li benu l-Ispirtu, illi jitkellmu fuq xulxin. U għalhekk insibuha diffiċli biex nifhmuha t-Trinità. Għax aħna mit-twelid tagħna nitwildu tikka egoisti. U din hija l-problema tas-soċjetà tagħna. Għandkom idea, it-tfal kif jibdew jagħmlu, dik tiegħi mama hija x'ħadili hija dik tiegħi. Aħna ikkonċentrati fuqna nfusna. U fis-soċjetà dak li qed jiġrilna. U aktar ma nikkonċentraw fuqna nfusna, aktar tonqos l-imħabba. Għalhekk importanti lejn inħarsu lejn it-Trinità. Aktar ma naħseb fuq innifsi, immaġinaw persuna li ġeli jkollna madwarna, titkellem fuqha biss, tagħha biss huwa tajjeb, hi biss tifhem u kollox tagħha tajjeb. X'jiġrila dil persuna? Kulħadd jaħrabha. U l-iżbal tas-soċjetà tagħna dan hu illi l-ewwel jien, it-tieni jien, it-tielet jien u r-raba' jien. U b'dispjaċir anke fil-familji tagħna qed jiġri dan. Għalhekk it-Trinità hija eżempju. Ara fil-familji min jitkellem tajjeb fuq il-mara tiegħu, min ifaħħar il-mara tiegħu jew il-mara tfaħħar lir-raġel jew lill-ulieda, hemmhekk tinduna li hemm l-imħabba. Imma meta fil-familja xi ħadd jibda jgħid huwa x'għand il-mara hekk u jgerger kontra hekk u jgerger f'kull komunità hemm id-diffikultajiet. F'kull ma min tkun fid-dinja anke fuq il-post tax-xogħol, dejjem ħajkun hemm karattri li ma naqblux 100% magħhom. Imma rridu nitalmu ninsew lilna nfusna u ngħixu l-misteru trinitarju fil-ħajja tagħna. Illi naraw it-tajjeb f'dawk ta' madwarna, mhux il-ħażin biss. Kemm inweġġgħu aħna meta anke fil-Kniesi forsi ġeli jiġri li nitkellem flok ma nara tajjeb fis-saċerdoti l-oħrajn nejra għalihom. U għax dak taf inti dak moħħu mimli bekk. Kemm issir ħsara flok ma nara tajjeb li jagħmel ħaddieħor nirrikonoxxih u nfaħru. Għalhekk aħna nsibuha diffiċli biex nifhmu t-Trinità. Xi Trinità fil-Vanġelu dejjem Ġesu jkellemna fuq il-missier li bagħatni. Jien ħa nibatilkom l-Ispirtu, l-Ispirtu jgħidilna Ġesu jgħidilna nibatilkom l-Ispirtu li jarrafkom aħjar xirrid il-missier. Jitkellmu fuq xulxejn għax iħobbu lil xulxejn. U x'inhu is-sabiħu dan li iktar ma jitkellmu fuq xulxejn, aktar toħroġ l-identità tagħhom. Aħna naħsbu li meta nfaħħru lil xi ħadd fil-familja jew fuq il-post tax-xogħol, ħa nitilfu l-identità tagħna. Iktar ma naħseb fiha nnifsi iktar ħa toħroġ l-identità tiegħi. Dan huwa l-kontlarju. U nġibilkom eżempju ta' dan. Santa Madre Teresa de Calcutta. Iktar ma nsit lilha nnifisha, iktar saret popolari. U din hija l-imħabba trinitarja u jien mhux ħandewwimkom għax il-Papa qalilna u kellu raġun. Iddewmuhomx iktar minn dil-ġimgħa għamel diskors lis-saċerdoti il-Papa mor waqrawh. Kien sqallija. Qal iddewmux pried iktar minn 7 minuti, 10 minuti. L-importanti li jgħidu xi ħaġa sewwa li dak li jkun jieħodha miegħu għal matul il-ġimgħa. Jieħan jaqfaw.
Jien kif qed ngħix din l-imħabba trinitarja fil-familja tiegħi, ma' wliedi, fuq il-post tax-xogħol. Jekk it-Trinità ma nistgħux nifhmuha mallum forsi fimna xi ħaġa iktar illi hija komunità ta' mħabba. Id-DNA tat-Trinità hija l-imħabba. Id-DNA tan-Nisrani tkun l-imħabba fil-familja l-ewwel ħaġa fuq il-post tax-xogħol. Inħarsu lejn it-tajjeb ta' wliedna, lejn it-tajjeb tal-mara tagħna, lejn it-tajjeb ta' dawk tal-familji tagħna, tal-familja tal-raġel, tal-mara, infittxu dejjem it-tajjeb biex inkunu nistgħu ngħixu din l-imħabba trinitarja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher f'mlej wieħed Ġesu Kristu, ben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, tur waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bagħata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawmin mwiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Fiduċja u bil-qawwa tal-Ispirtu nresqu talbna lill-Missier u ngħidu fik mulej inqiegħdu t-tama tagħna. Missier Qaddejs ġeddet id-don tal-Ispirtu fuq il-Knisja l-għarusa ta' ibnek biex tkompli tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek nitolbu. Għamel li l-popli u l-mexxejja kollha tad-dinja jagħtu widen għall-verità u jaħdmu għal paċi dejjiema nitolbu. Għati semmi l-imħabba tiegħek ta' Alla lill-familji u lill-komunitajiet tagħna qaddishom f'ismek nitolbu. Nroddulek ħajr mulej Ġesu għad-demm li nċerriet għalina fuq is-salib biex tagħtina ħajja ġdida fil-waqt li nirringrazzjawk għal tant donaturi tad-demm. Għallimna nħarsu lejn ħutna l-morda li jeħtieġu d-demm. Ħeġġeġ fina l-ispirtu ta' solidarjetà biex aħna wkoll nagħtu d-demm u ngħinuhom nitolbu. Mulej Ġesu inti ġejt fid-dinja biex tkun moqdi imma biex taqdi. Ixħet il-ħarsa tiegħek fuq is-seminarista Metju Bajjadi li nhar il-ġimgħa li ġejja ser jiġi ordnat djaknu nitolbu. Fl-ħarnet minn dan is-santwarju ta' Pinu birek lill-familji tagħna u għati l-għajnuna tiegħek lill-morda u lil dawk li jduru bihom fid-djarna u fl-isptarijiet tagħna nitolbu. Irrodulek ħajr mulej tal-ġid kollu li inti tagħmel magħna, għenna biex inkunu xhieda veri tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ila
itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, għaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qadejja tiegħek u aħna nsejħu lill-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispiritu Santu, int Alla wieħed, int mulej wieħed, mhux għax waħda l-persuna, imma xtlieta l-persuni u n-natura hi l-istess waħda. Għax dak li inti għarraftna u aħna nemmnu dwarek, nemmnuh l-istess dwar ibnek u xejn anqas dwar l-Ispiritu Santu. Hekk fl-isqarrija tal-fidi tagħna fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw 3 persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxejn u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini u ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħaj, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi, reġerat il-ħajr, ta' l-disċipli tiegħu u qal, ħudu bixorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej x'għandu l-ferru għamun tiegħek, stennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Leli u Karmela Vella. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu
u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-misteru ta' Trinità ma nistgħux nifhmuh huwa misteru, però għandna ħjiem ta' kemm huwa u hija komunità ta' imħabba. L-imħabba hija ċ-ċentru tal-ħajja tan-Nisran, l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Ġesu meta għallimna nitolbu għallimna din it-talbek sabiħa tal-missierna, fejn naħfru lil xulxin fiha, fejn ngħidulu jipprovdilna l-ikel ta' kuljum. Għalhekk bil-qalb ejjew nitolbu din it-talba u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, inti għedt l-apostoli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija islim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf tal-Alla. Dan u dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Din jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarsina ħajja ta' dejjem. If to our home
Nirringrazzjawk Ġesu ta' kull ma tajtna, li tajtna ġurnata oħra, li tajtna okkażjoni nirċivuk fil-qalb tagħna. Nirringrazzjawk ta' dak kollu li tatina. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ il-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fi 3 persuni Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi. Simpożju tat-tagħlim dwar il-Verġni Marija hija x-xewqa tal-Papa Franġisku li s-santwarji Marjani jkunu skola ta' tagħlim għal kulħadd. Għalhekk nhar is-Sibt 18 ta' Ġunju ser ikun hawn fostna żewġ kelliema mill-aqwa fit-tagħlim dwar il-Madonna. Nħeġġukom biex tiġu għal din il-ġurnata ta' tagħlim għalkemm xi konferenzi ser ikunu bit-Taljan ser nofru traduzzjoni għal Malti biex kulħadd ikun jista' jifhem dak li jkun qed jingħad. U meħtieġ li wieħed jimla formola li tinsabu dejn il-bib tas-Santwarju jew minn fuq il-Facebook page tas-Santwarju ta' Pini. Ordinazzjoni ta' djaknu. Nhar il-ġimgħa 17 ta' Ġunju l-Isqof Anton Tewma ser jordna bħala djaknu l-seminarista Matthew Bajjada fil-Katedral ta' Għawdex fis-6:30 ta' filgħaxija. Bi preparazzjoni għal din l-ordinazzjoni il-ħamis 16 ta' Ġunju ser issir verja ta' talb fil-parroċċja tal-Arb u ser tibda fis-7 ta' filgħaxija. Wara fil-kappella tas-seminarju jibda lejl ta' adorazzjoni mill-10 sas-7 ta' filgħodu. Ejjew nitolbu għal dan iż-żagħżugħ u għal aktar vokazzjonijiet fid-djoċesi tagħna. Appell għal volontira bitħejja għal festa tal-Madonna ta' Pinu nhar il-ħamis li ġej fis-7 ta' filgħaxija ser isir il-ħasil tas-Santwarju u għalhekk nitolbu l-għajnuna tagħkom. Qoti tad-demm nħeġġu bħas-soltu lil minnu f'saħħtu biex nhar it-tliet 14 ta' Ġunju jum dinji tad-donaturi tad-demm jmur jagħti id-demm li huwa tant bżonjuż mill-10:30 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija. Bwaqfa bejn l-ofsinhar u s-sija fil-berġi tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu l-karta tal-identità magħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawdguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.